Pulizija stazzjonat fl-emerġenza. Sfortunatament hawn min jinħasad bil-preżenza tal-pulizija. X'inhu r-rwol tiegħek eżatt fid-dipartiment? Ekku, tajjeb kif tajt ġieli nkunu xogħol hawnhekk aħna flimkien mal-kollegi tiegħi, tajjeb li ngħid li aħna din hawnhekk qegħdin tmiem pulizija dejn kull shift. U kollox hawn 4 xiftijiet. Tajjeb kif inti ġieli nkunu fuq xogħol hawnhekk u tara nies jiċċassaw lejna x'jaħsbu li għal xi ħaġa kbira u x'inhu hemm il-pulizija hawnhekk. Fil-verità aħna dejjem qegħdin hawn 24 hour. Xogħolna hawnhekk bażikament huwa li nżommu l-bun ordni ġol emerġenza. Ġol emerġenza niltaqgħu ma' ħafna każijiet fejn fosthom kif tafu intom sew bħali niltaqgħu ma' ħafna traffic accidents fejn nikkoordinaw aħna mal-korp fuq l-injuries ta' kif baqgħu l-persuni sar minnhom u fej batuhom wara. Ikonna każijiet fejn nżommu l-paċi pubblika minħabba ġieli konna pazjenti aggressivi li jkunu ibgħatu minn problemi psikoloġiċi, problema ta' alkohol, problemi ta' droga, fejn aħna rridu ninżlu għal-livell tagħhom kif dejjem ngħid de-escalation mhux escalation fejn titkellem magħhom u tipprova żżomm kalm kemm tista' biex inti ġibu kalm li jkunu obbedjenti biex joqgħod miegħek.